Il-Ministeru għas-Saħħa ippubblika sejħa ta' interess għal servizzi ta' emerġenza mill-privat fuq bażi ta' 24 siegħa 7 fil-ġimgħa lil minn dawk diġà offruti mill-isptarijiet tal-Istat. Stqarrija mill-Ministeru li hu mmexxi minn Joe Etienne Abela qalet li din il-kollaborazzjoni bejn il-Gvern u s-settur privat se tassigura li l-persuni se jkunu jistgħu jinqdew aħjar minn sptarijiet oħrajn waqt li iħallas il-Gvern. Tali inizjattiva se tikkumplementa wkoll is-servizz li jingħata mill-Isptar Mater Dei u l-pazjent ikollu aktar faċilitajiet u effiċjenza. Il-Ministru Joe Etienne Abela qal li fl-aħħar xhur ittieħdu bosta deċiżjonijiet b'risq il-pazjenti biex tiġi indirizzata il-problema ta' iffullar fl-emerġenza ta' Mater Dei, b'referenza wkoll għal pjan li jikber l-ispazju eżistenti. Il-Ministru Abela saħaq kif din l-inizjattiva l-ġdida se tgħin biex filwaqt li l-Gvern jiżgura li joffri l-aħjar servizz lill-pazjenti jitnaqqas il-ħin ta' stennija u anke il-pressjoni fuq l-Isptar Nazzjonali. Il-Ministru għas-Saħħa temm jgħid li tieni waħda minn kullana ta' inizjattivi li qed jiġu varati favur dipartiment tal-emerġenza aktar vjabbli waqt li l-pazjent jibqa' fiċ-ċentru tal-ħidma tal-Gvern fil-qasam tas-saħħa. Is-sottomissjonijiet ta' interess se jkunu jistgħu jitlu sa nhar il-ġimgħa 19 ta' Lulju li ġej.